Segwaċi tal-YouTube channel tagħna miż-żona sportiva. Buonasera! La Roma si el feno! Mid-dera inqabad vizzju sabiħ minn Roma li kull meta naffrontaw f'kompetizzjoni Ewropea dejjem noħorġu rebbieħa fuq l-Olandiżi tal-Feyenoord. Saret logħba partikolarissima għalina ir-Romanisti fl-Ewropa. Logħba li dal-aħħar tliet staġuni konsekuttivi ta' minn jirrimarka li kull meta ltqajna magħhom fl-Ewropa ħriġna rebbieħa. Ħriġna rebbieħa fil-finali tal-Conference League. Ta' minn jinnota li din kienet l-ewwel edizzjoni ta' din l-istess kompetizzjoni, ħriġna rebbieħa magħhom is-sena l-oħra u rġajna kombinazzjoni ħriġna rebbieħa magħhom il-bieraħ flaġija. Mela, logħba li saret anke ġib ċerta klima magħha minħabba l-fatt li f'inkontri preċedenti kien ġraw anke affarijiet li nikkundannhom, affarijiet li m'għandhom qatt jidħlu fil-futbol, iżda sfortunatament qegħdin għax in-nies iħobbu jużaw ċerti manifestazzjonijiet biex joħorġu frustrazzjoni tagħhom. U dejn diġri anka fil-futbol, naraw li issa hemm klima ħarxa u dejjem qed tiżdied għaliex dat-tim qatt ma jistgħinna. Ta' min jinnota wkoll l-att ta' min jistmer li kienu jagħmlu supporters tal-Feyenoord meta kienu ġew Ruma għall-ewwel match tagħhom u dawn ivvandalizzaw diversi affarijiet storiċi li mhux huma bi storiċi u ta' valura Romani jimmallu minn ta' kollha. U minn hawn nixtieq nagħmel appell bħala bniedem min jafni anke fulla professjonalità tiegħi kemm inħobb l-artiġjanat u l-arti biex aħna il-kbar għandna obbligu biex ċerti affarijiet li ħallewna mis-sriedna mhux talli inkisruhom imma talli nibżgħu għalihom u nadduhom għall-ġenerazzjonijiet li jmiss. Mela, skużawni, apparti mela dal-punt kulturali li rrid nagħmel, entużjażmat bil-kbir, naħseb li l-logħba għalkemm intemmet bil-penaltis, nemmen li ir-Roma ddominaw il-logħba minkejja li kienu ħeb xejn minn taħt u l-logħba se qed tingħalqet anke matul id-90 minuta. Biss il-futbol huwa meta inti tiskorja l-ballun huwa dak li jgħod allura waslet għall-lotterija tal-penaltis. Ta' min jinnota wkoll li f'din il-lotterija kien fundamentali l-goalkeeper Żvillar. Goalkeeper li sa ftit żminilu taħt Mourinho dan ma kellu ebda intenzjoni li jilagħbu u kien jilagħbu ftit, imma Żvillar ma ġabux Mourinho u Mourinho biex jiġġistifika il-fatt li kien ġab Rui Patricio sawa kien jilab iktar Rui Patricio minkejja li anke jien diversi drabi kont ikkummentajt fuq il-fatt li Rui Patricio kemm fl-aħħar tal-istaġun li għadda u kemm fil-bidu tal-istaġun ma kienx ir-Rui Patricio li nafu. Imma nbidel li qed itmexxija u naraw li Żvillar telal fuq fil-ġerarkija tal-goalkeepers romanisti. Mela, De Rossi, l-ewwel darba li kellu dawn il-konfronti, jiġifieri tal-Ewropa, permezz tar-Roma, u naraw mela li għata figura tajba għalfejn, għalkemm kienet logħba ostika u waħreġ rebbieħ. Ta' min jinnota il-performance tat-tim tar-Roma kienet waħda superlativa, anke minħabba l-fatt li din kontra xejra tal-lob Feyenoord marru fil-vantaġġ. Biss, u hawn hu s-sabiħ tal-futbol, jien kont wieħed minn dawk li iva kkritikajt kemm il-darba lil Lorenzo Pellegrini li huwa l-kapten tar-Roma, iżda dan alla jbierek taħt il-tmexxija tal-coach De Rossi dan trasforma ruħu. Jista' jkun il-coach li ma kienx jilagħbu aħjar jew f'pożizzjoni li iktar komda lih,
jista' jkun li deros peress li hemm dak il-feeling ta' Romanisti jagħti qalbu iktar. Dawn huma affarijiet li huma sbieħ fil-futbol u affarijiet li jiġru wkoll minħabba l-fatt li jkun hemm dak il-feeling. Grazzi għal De Rossi mid-dera Pellegrini qiegħed anke mhux talli qiegħed fiżikament fit, imma wkoll qiegħed mentalment fit. U fuq din irid ngħaddi rimarka rigward tal-mentalment fit. Il-futbol mhux il-fiżiċità biss, imma wkoll hemm il-psike. Il-psike tal-plejer hija fundamentali wkoll minħabba li plejer ġeneralment jiddistingwi ruh minn ieħor huwa l-fatt li jkun permezz tal-intelligenza tiegħu. Imma qiegħed ngħaddu għall-logħba. Kontra x-xejra tal-logħob kif diġà semmejt morna minn taħt, biss Pellegrini ġab id-drop. Ta' min jinnota wkoll li r-Roma kienu dejjem fuq l-attakk, l-attakki kienu mhux tul id-90 minuta biss, imma tul il-120 minuta. Fil-fatt fl-extra time wkoll fl-aħħar ftit sekondi qabel għaddejna għall-lotti tal-penaltis, Lukaku kellu ċans ta' deb imma dan ġew moqqaf mill-goalkeeper Olandiż. Il-logħba kif kienet? Il-logħba li hija logħba li r-Roma kienu ferm u ferm sfortunati wkoll u ta' min jinnota li kien hemm inċident, l-inċident li sfortunatament il-referi u l-VAR erġajna ma notax meta r-Roma kellhom penalti li ma natax. Fuq il-rigward l-arbitraċ ta' referi Spanjol kelli natieħ fort minħabba l-fatt li rajna li l-arbitraċ ma kienx ta' livell pjuttost kien one-sided u allura minħabba l-fatt li ma kienx hemm is-supporters tal-Feyenoord ġewwa l-Olimpiko mela il-UEFA ħasbu biex jibgħatu referi biex forsi jkun tajnihom taqxej tajnuna lihom imma baqa' fuċċhom ma x'ir-Roma ħarġu rebbieħa. Ħanala hawnhekk jekk alla jrid issa nerġa' narakom jiena nhar it-tlieta permezz ta' YouTube video ieħor fejn nkun qed nirrakkonta u nikkummenta rigward il-logħba Roma Torino. In the meantime nawguralkom il-weekend ta' mistrieħ. وهاها ليكم لا روماسي الفينو اوه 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 نوتة